Soddisfazzjon ukoll, Mr. Speaker, inħabba li din is-sena kellna rekord ta' studenti ġodda li daħlu l-università ta' pajjiżna. Rekord ta' studenti meta tot l-università u l-Junior College kellna żieda ta' 3400 student, dan il-numru jista' jkun li jikber iżjed minn hawn ftit ieħor għaliex kien hemm studenti li kienu qed jistennew ċertu riżultati u allura issa nistgħu niftaħru pajjiżna illi l-ħaqna il-ċifra ta' 11,600 studentu studenta, pero xorta waqt li najdu hekk najdu għadna maħniex kuntenti u hemm bżonn inżidu in-numru tal-istudenti u ż-żgħażagħ tagħna li jażlu minn jeddhom li jkomplu jistudjaw meta jispiċċaw mill-iskola sekondarja. Bi pjaċir ukoll ngħid li l-MCAS din is-sena għandha numru ta' studenti rekord ukoll 6,046, erba darbit aktar milli kella l-MCAS meta ftaħniha l-ewwel darba, Mr. Speaker. Kulleċ li qiegħed jikkontribwixxi mhux biss biex ir-riżorsa umana tagħna biex uliedna ikollhom l-għodda li għandhom bżonn għall-karriera tagħhom biex ifasslu d-destin huma tagħhom mingħajr ma jkollhom bżonn il-ħadd. Imma l-MCAS li qiegħda tipproduċi dawk il-ħiliet vokazzjonali li l-industrija tagħna tant għandha bżonn. Jiena meta ġejt hawnhekk se ngħidu ħabbart l-SRT, l-element kruċjali biex l-SRT, l-Lufthansa u l-elementi kollha jimxu din kienet kemm sa nkunu nipproduċu, kemm sa nkunu kapaċi pajjiżna jipproduċi il-ħaddiema imħarġa illi għandhom bżonn dawn l-industri biex jibqgħu jimxu l-qudiem. Mr. Speaker, inżid ngħid li s-sena d-dieħla ser inkunu qegħdin inħallsu is-somma rekord ta' 23 miljun euro u fuqhom stipendju lil 18,300 student u studenta Maltin u Awċin. 10,000 student aktar milli kien hemm fis-sena 2000, Mr. Speaker. Fis-sena 2000 aħna f'pajjiżna kellna xi 8,300 student u studenta. Illum 10 snin wara. 10 snin wara dak it 8,000 telgħu għal 18,000. 18,000 u jridu nfissru, jridu nispjegaw għaliex forsi jittiġrinna li ma napprezzawx biżejjed xi jfissru dan numri. In-numri ma jfissrux biss li nieħdu pjaċir illi qed issir l-għażla ta' dawn l-istudenti. Imma trid tipprovdilhom skejjel, trid tiftruq klassijiet, trid tipprovdilhom faċilitajiet, trid tkabbar l-università li sa tixpakka minn kullum kien, trid issib il-lecturers, trid issib il-korsijiet, trid tħallas għal dawk il-korsijiet, trid tiġib l-eżaminaturi u trid tħallas l-istipendi għalihom. U irnexxinna, Mr. Speaker, u irnexxinna. Fil-maltemp kollu li kellna, Mr. Speaker, irnexxinna. 23 miljun is-sena l-oħra, is-sena d-dieħla sa nħallsu. Dis-sena ħallasna, Mr. Speaker, sa nkunu ħallasna 22 miljun euro. Għamilna tajjeb li ħallasna 22 miljun euro lil dawn l-istudenti minn flok li ħallasnihom sussidi li ma kienu jisarfuna għal xejn. Ir-risposta tiegħi, sinċerament, Mr. Speaker, iva, għamilna tajjeb. Saqsejt qabel ma ġejt hawnhekk waqt li kont qed nipprepara bejn il-bieraħ u l-lum għal dan id-diskors, għattilhom aqtaw li kurzita. Ħannara da xejn, aħna ħanieħdu minn mindu tħanna fl-Unjoni Ewropea mill-ewwel ta' Mejju 2004 sal-lum, għaddew 6 snin. Kemm ħallasna stipendju b'kollox aħna? Mit-teżur ta' pajjiżna, minn flus it-taxpayers tagħna. Dawk it-taxpayers li jgħidulna sur gvern. Jien irid inkun naf x'qed tagħmel bi flusi, jiena qed ninqaras, jiena qed nagħmel is-sagrifiċċji, jien irid inkun naf jekk is-sagrifiċċju tiegħi kienx wertit. U għandhom raġun. U għandhom raġun. Lil daw il-mini saqsina li min jgħidilna fej qed titfgħu flusna, nirrispondihom fost ħwejjeġ oħrajn li nista' nsemmi u ser insemmi. Tfajnihom fit-tagħlim u t-taħriġ taż-żgħażagħ Maltin u Awċin. Kollox sissa f'das 6 snin tajna ħlas ta' stipendju li jitla, Mr. Speaker, għal 165 miljun euro. Investiment well spent. Infaqnihom tajjeb, Mr. Speaker. Imbirkuhom kull ċentesmu dawk il-flus. Imbirkuhom u ħallasna f'moment meta konna qegħdin naħdmu sew fil-leġislatura l-oħra biex nikkwalifikaw ħalli nkunu nistgħu ndaħlu l-Unjoni Ewropea biex inniżlu d-deficit ta' pajjiżna taħt 3% u kien irnexxinna inniżlu d-deficit ta' pajjiżna taħt 3% u biex tajna nimxu l-qudiem u għaddejna mill-eżami aħna konna ngħidulu ta' Maastricht. Eżami diffiċli mill-10 pajjiżi li daħlu fl-Unjoni Ewropea u oħrajn li kienu ilhom fl-Unjoni Ewropea sallum għadhom ma rnexxilhomx jgħaddu minn dan l-eżami hemm min jixtieq jgħaddi minn dan l-eżami ma jistax. Malta fiċ-ċokon tagħha u bid-diffikultajiet tagħha irnexxiela tgħaddi minn dak l-eżami. Mr. Speaker, inżid ngħid illi din is-sena nieħu pjaċir
minn flok li namel bħal ma kellu jamel il-Ministru Dalodu fil-House of Commons Ingliż li jafżal il-kulħadd fuq il-television minn raħ Dalodu, Mr. Speaker, ta' mhux il-bira, mhux sena ilu, mhux 30 sena ilu. Dalodu, il-Gvern Ingliż kellu jħabbar bidli kbar ta' tariffi ġodda li sa jkollhom jitħallsu minn studenti li jmorru l-Universitajiet fl-Ingilterra. Minn flok il-lejla, il-lejla li l-Kamra ngħidilha li din is-sena aħna tajna borża ta' studju lill-450 studenti ieħor din is-sena. Kollox s'issa tajna borża ta' studju scholarship lill-1100 student u studenta, scholarships li wkoll jiswew il-flus. Scholarships li s'issa swewna 12 miljun euro, Mr. Speaker. 12 il-miljun euro, aqsamum, ixħetum ras ar ras fuq 1100 student u studenta. U għajduli, jekk pajjiżna jamix sew, meta jpoġġi bil-qiegħda, u jgħid jien irrid nagħmel għażla. L-għażla rrid nagħmilha jekk ninvestix ir-riżorsi ta' pajjiżna f'dażżażagħ biex għadha pitada jikkontribwixxu għal pajjiżna biex pajjiżna jibqa' miex il-qudiem jew inkella niddedikax dal-affarijiet dal-flejjes għall-affarijiet oħrajn. L-għażla pajjiżna u l-gvern li mmexxijin għamilha. U għamela, Mr. Speaker, minħabba li d-deċiżjonijiet li jieħu jibbażhom fuq valuri li jemnu illi l-aħjar ħaġa għal bniedem hija li tinvesti fl-edukazzjoni tiegħu. Mill-bidu ta' din il-leġislatura, Mr. Speaker, jiġifieri minn Marzu mill-bidu tal-2008, minn Marzu tal-2008 meta saret l-elezzjoni ġenerali, jiġifieri f'dassente jonofs. Grazzi għas-sagrifiċċji li l-kol kemm aħna minna, li t-taxpayers Maltin għamlu, li kulħadd tagħmel. Aħna rnexxinna niftħu skola kull sena kif sar anke fis-snin ta' qabel. Mill-2008 ftaħna l-iskola ġdida ta' Verdala, ftaħna l-iskola ġdida ta' Pembroke. Din is-sena sar niftħu l-iskola ġdida f'Għawdex bi pjaċir kbir. Is-sena d-dieħla niftħu l-iskola ġdida tal-Mosta li hija kważi lesta imma jonqos ftit ieħor. Skola ġdida kull sena għal-uliedkom biex intom tkunu tistgħu tmexxu lill-uliedkom il-qudiem. Mr. Speaker, sentej u nofsilu kien hawn xi ħadd li kien qed jgħidilna li l-uliedna jridhom jagħmlu repeater class, jirrepetu klassi. Aħna mhux jirrepetu klassi, aħna għandhom skola ġdida bl-attrezzamenti kollha biex uliedna jimxu il qudiem. Ftaħna child care centers, Mr. Speaker, ġodda fl-università, f'Bormla, fl-Emkas, f'Ħalluqa, fil-Gargur, fis-Siġġiewi, f'Pembroke. Is-sagrifiċċji li għamilna sarrafnihom mhux biss fl-edukazzjoni, Mr. Speaker. Sarrafnihom fil-qasam li huwa l-qalbna u huwa fiċ-ċentru tal-ħidma tagħna, f'dak il-qasam li hu marbut mal-valur tas-solidarjetà. Jiena ħadd pjaċir din is-sena li fil-waqt li pajjiżi oħrajn kienu qegħdin iqaċċtu mill-benefiċċji soċjali, kienu qegħdin iqaċċtu mis-servizzi li kienu indirizzati għal minu dajjef, għal minu anzjan, f'pajjiżna din is-sena aħna morna u inawgurajna blokka ġdida f'San Vincenz, blokka Ġwanni Pawlu t-tieni li tospita 144 anzjani, ma s-sabiħ tagħha ma kienx li rġajna investejna f'San Vincenz, li aħna kabbarna n-numru ta' sodot, is-sabiħ tagħha li għall-ewwel darba f'pajjiżna bdejna nagħtu servizz speċjalizzat għandna nittana illi jkunu qed ibatu minn kundizzjoni li hija komuni il-kundizzjoni tad-demenzja. U pajjiżna sab ir-riżorsi. Fil-moment meta kien qed jinafas minn kullum kien, fil-moment meta konna qed ngħidu li għandna bżonn nikkontrollaw id-deficit, fil-moment li konna qegħdin ngħidu li għandna bżonn innaqsu l-ispiża, pajjiżna sab il-flus ukoll u riżorsi wkoll biex jieħoħsib l-anzjani u l-anzjani li huma l-iktar vulnerabbli. Dan apparti issa li komplejna bis-servizzi l-ġodda issa sa jinfetaħ in-night center fiż-Żejtun u tantu tant servizzi oħrajn għall-anzjani tagħna. Mater Dei, Mr. Speaker, Mater Dei. Dak l-isptar li kienu qalulna li hu kapriċċ, dak l-isptar li kienu qalulna li m'għandniex bżonnu, illum Mater Dei qed isir aħjar milli hu. Fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena saru 27,900 operazzjoni, Mr. Speaker. 27,900 operazzjoni. Żieda ta' kważi 5,000 operazzjoni fuq in-numru li kien isir fl-aħħar żmien ġewwa l-Istar San Luqa. Jiġifieri meta tqabbel in-numru tal-operazzjonijiet li kienu jsiru f'St. Luke's u n-numru tal-operazzjonijiet qed isiru llum f'Mater Dei tara żieda ta' 5,000 operazzjoni fuq dak li kien isir fuq numru ta' kważi 28,000 operazzjoni. Grazzi naturalment, mhux grazzi għalija, mhux grazzi għall-Ministri ta', mhux grazzi għall-Gvern. Grazzi għat-tobba, għall-professjonisti, għan-nurses, għall-ħaddiema kollha li jaħdmu bbirsinhom barra, dedikazzjoni, vokazzjoni fl-isptarijiet, fl-isptar tagħna. Ukoll, Mr. Speaker, grazzi għas-sagrifiċċji illi t-taxpayers tagħna, ċittadini Maltin u Għawċin kollha għamlu matul din is-sena, komplejna il-ġlieda kontra, kif wedna, kontra l-marda errida tal-kanċer,
U lajnuna allura zidna lajnuna li natu u pajizna jati l-min jaddi minn dawn iċ-ċirkostanzi diffiċli. Dejna natu l-medicina herseptin bxej, medicina li hija life saver, is-salva il-ħajja tan-nies. 15,000 mara matul din is-sena ġew eżaminati fil-ċentru tal-breast screening u li li għajduli li sissa irnexxielhom jidentifikaw 42 mara bil-bidu, fi stadju tal-bidu tal-situazzjoni tal-kanċer li allura fisret illi ħajjithom ġiet salvata. U jalla dan numru jkun li jikber u jalla natu s-servizzi kollha li nistgħu biex dan is-servizzi jkompli jissawda għaliex inkunu qed nagħtu verament dak li l-poplu tagħna jixraqlu u dak li l-poplu tagħna għandu bżonn. Imma mhux hekk biss, issa wkoll jekk tmorru sal Mater Dei taraw il-krejnijiet. U taraw il-ħaddi ma jaħdmu hemmhekk, hemmhekk qed jinbena sptar ġdid tal-kanċer, sptar ġdid tal-onkoloġija, li sa jfisser li dak li aħna qegħdin nagħtu illum diġà ta' kwalità fl-isptar Boffa sa nkunu qed nagħtuh minn hawn u ftit ieħor ġo sptar ġdid f'Jamant biex inkunu nistgħu nagħtu s-servizz li jixraq lill-pazjenti tagħna. Komplejna bit-trasformazzjoni ta' pajjiżna, Mr. Speaker, għax il-missjoni tagħna mhijiex li nitrasformaw l-emblema, il-missjoni tagħna hija li nitrasformaw il-pajjiżna, li nagħmlu ħisba, li nagħmlu aħjar, li nagħmluh pajjiż li tiegħu nkomplu nkunu gburin il-kol kemm aħna. Mixja twila illi bdiet żmien ilu meta l-muntanja ta' żibel li kellna fil-Matab ridna nitrasformawha f'muntanja illi minnha jitneħħa dak it-tniġġis kollu, dak il-gas kollu li kien qiegħed iniġġes dik il-qasam kollu. U bdejna u mixin u dik il-muntanja ma baqgħetx tiela sular kif kien hemm min tagħna parir li għandna nagħmlu. Kien qalilna le ħalluha titla' kieku telgħat xi 15-il sular oħra milli llum. Le, waqqafniha, ma ħadniex dak il-parir, anzi investejna biex inneħħu l-gassijiet minn hemmhekk inneħħu dak kollox illi hemm li jniġġes minn ġo fih biex għadha pitada u nittama mhux fil-bogħod inkunu nistgħu naraw ukoll lill-muntanja tal-Matab issir ukoll spazju miftuħ fejn inkunu nistgħu mmorru flimkien mal-familji tagħna. Ma mhux il-muntanja ta' Matab biss, imma nżid magħhom Pjazza San George aw barra tieħu pjaċir. Kull meta nidħlu fil-Parlament nieħu pjaċir lill-membri tal-Gvern u l-membri tal-Oppożizzjoni kull darba jkollhom jaraw il-funtana, iridu jew ma jridux. Jaraw il-funtana ilma, it-tella l-ilma, u nieħdu pjaċir, u nieħdu pjaċir, mhux għax tara l-ilma tiela fil-funtana, Mr. Speaker. Imma għaliex il-verità hi dik il-pjazza kienu serquwinna il-karozzi. Dik il-pjazza kienu serquwinna il-karozzi. U ħadni allura u tajnija lill-uliedna, Mr. Speaker. U ħadni allura u tajnija lill-uliedna. Pjazza, Mr. Speaker, pjazza, ħaġa żgħira. Pjazza, ħaġa żgħira, ħaġa kbira? Ma nafx, jiena ngħid ħaġa kbira. Fil-qalba tal-belt kapitali tagħna għandna spazju li jixrqilna, għandna spazju li tara l-ommijiet imorru bit-tfal tagħhom fil-pusċer iqattaw il-ġurnata hemmhekk jieħdu pjaċir bi spazju li qabel kien mimli karozzi, kien mimli żejt, kien post li tiddejjaq mur fih, Mr. Speaker. Dak it-trasformazzjoni li għamilna u jiena qed insemmi dak il-proġett, imma nsemmi proġetti oħrajn jekk naqbad insemmihom ma nqafx. X'qed isir, x'sar u x'qed isir fil-perjodu ta' żmien illi aħna għamilna u qegħdin b'responsabilità ta' tmexxija fil-pajjiż. Naturalment il-belt kapitali tagħna, l-entratura tagħha. Bdejna il-proġett issa biex l-entratura tal-belt jaħu jieħu s-sura li tixraq illi d-dinjità tal-belt kapitali tagħna jixirqilha, Mr. Speaker, u beda hemmhekk dew hemmhekk ix-xogħlijiet ukoll.